Il-fiduċja tal-elettorat fil-Prim Ministru Robert Abela niżlet għall-inqas livell tagħha sa minn meta sar Prim Ministru f'Jannar li għadda. Fil-fatt, skont survey tal-Malta Today, Robert Abela għandu l-fiduċja ta' 46.6% tal-poplu Malti u Għawċi. Din hija l-ewwel darba li l-Prim Ministru niżel taħt il-50% kemm ilu fit-tmexxija tal-Partit Laburista. Id-daqqa għall-gvern ta' Robert Abela komplet tinħass fl-aħħar xhur, partikolarment wara l-kritika li rċieva l-mod kif indirizza l-kriżi tal-pandemija b'messaġġi konfliġenti li jmorru kontra dak li bdew jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa u bil-Prim Ministru jidher rilassati gawdi is-sajf meta n-numri tal-Covid kienu qed jisparaw il fuq. Dan kien ukoll l-ewwel survey minn meta Bernard Gregg ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, fl-ewwel stħarriġ ta' dan it-tip għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg kiseb 30.9% tal-fiduċja tal-elettorat. Dan ifisser li d-distak tal-fiduċja tal-elettorat bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni naqas bi kważi 16%. Skont dan is-survey tal-Malta Today, iż-żewġ mexxejja jinsabu l-eqreb li qatt kienu sa minn Ottubru tal-2017. L-istess tħarriġ iħares lejn riżultat ta' elezzjoni ġenerali li kieku kellha issir issa. Is-survey jindika li l-Partit Laburista kapaċi jikseb 40.3% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jikseb 30%. Dan ifisser l-inqas perċentwal għall-Partit Laburista fl-aħħar 3 snin u l-ikbar ammont għall-Partit Nazzjonalista. Ifisser ukoll l-inqas distak bejn iż-żewġ partiti sa mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant, mill-istess tħarriġ tal-Malta Today joħroġ li 13.9% ma jafux lil min se jivvotaw filwaqt li 12.3% u jiġbu li mhux se jivvotaw.